Joseph Muscat irid immedjatament jgħidilna se jagħmel b'kiċ Schembri, dikjarazzjoni diretta li saret mill-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia f'Zagreb wara li minn kmieni filgħodu ġriet l-aħbar li ġie arrestat in-negozjant Jorgen Fenek, wieħed mid-diretturi tal-Electrogas u sit tal-kumpanija sigrita 17 Black, kumpanija li kif fisser Adrian Delia nnifsu għandha rabtiet ċari ma' Kastilja u partikolarment ma' Chief of Staff kiċ Schembri. X'sa jagħmel dwar ir-responsabilità tiegħu illi ma ġenbu fl-istess uffiċċju illum waqt li qed nitkellmu għatem kiċ Schembri. Il-ħsara li qed issir lil pajjiżna bil-persistenza li l-Prim Ministru jinsa l-interess nazzjonali, jinsa dak illi jiġi l-ewwel għal pajjiżna, jinsa l-interess tal-Maltin u l-Awċin. Hija ħsara illi ħajkollha konsegwenzi għal snin. Adrian Delia qal li dan huwa mument li jeħtieġ prudenza kbira iżda l-Partit Nazzjonalista se jagħmel dak kollu li hu fl-interess ta' pajjiżna. Huwa minnu illi f'dik il-parti li għandha x'taqsam mal-proċess ġewwa l-qrati tagħna bħalissa l-prudenza hija l-aqwa għażla. Però politikament u dan huwa distint kompletament, separat kompletament mill-proċeduri, il-Prim Ministru għandu responsabiltajiet politiċi illi l-oppożizzjoni, illi l-Partit Nazzjonalista ilu xhur, ilu snin isejjaħ, jgħid, jinsisti, jesiġi illi jridu jintrefaw. Intant il-Kap tal-Partit Nazzjonalista ħabbar ukoll li malajr kemm jista jkun se jħalli l-kapitali Kroata biex jirritorna Malta f'dan il-mument illi se jaħlu bħala delikat. Is-sitwazzjoni li qed jiffaċċja l-Gvern Malti fil-fatt spiċċat iddominat il-qatt kollha li kellu Adrian Delia f'Zagreb fosthom mal-Prim Ministru tal-pajjiż Andrej Plenković u ma' Margaritis Xinas illi fi ftit jiem jidħol fil-kariga ta' Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea responsabbli fost l-oħrajn mill-immigrazzjoni. Fost it-temi diskussi kien hemm il-kwistjoni tas-saltna ta' dritt, il-korruzzjoni u l-beħ tal-passaporti bil-mexxejja Ewropej mħasba fuq l-akkużi serji li qed jaffaċċja l-Gvern Malti. Il-medja internazzjonali kellha attenzjoni partikolari fuq l-iżviluppi marbutin ma' dan l-arrest bil-Kap tal-Partit Nazzjonalista jagħti r-reazzjonijiet tiegħu anke lill-Istazzjon Nazzjonali Kroat.